Id-direttur tal-informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista David Bonello irriżenja mill-kariga. Xarejn biss war li kien ilu jokkupa din il-kariga importanti fil-partit immexxi mill-kap Adrian Delija. David Bonello kien parti mill-fazzjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista li ħadmet qatih biex Adrian Delija jieħu fideh it-tmun tal-partit fl-elezzjoni għal ħatra ta' kap ġdid nazzjonalista. Waġi appuntat fil-kariga ta' direttur tal-informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista f'nofs Novembru li għadda biex ħapost Matthew Bonnet, persuna li kienet qrib ħafna tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista qalu ma' One News li riżenja ta' Bonello waslet wara ġimgħat twal ta' disgwit u riżultat ta' taħwit fid-Dar Ċentrali, mod partikolari mill-lat organizzattiv. Qalu li fil-preżent klikka qrib Delija qed tipprova tasserixxi l-awtorità tagħha fil-Partit Nazzjonalista. Qalu li b'din l-attitudni fosthom ta' Segretarju Ġenerali Clyde Pooley nies bħal Bonello ma felħux jissapportu aktar u bħalu qed jisnu fin-nofs l-impjegati tal-midja tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess waqt żied jingħad li d-deputat Herman Schiavone, persuna qrib ħafna tal-kap nazzjonalista, qed jipprova jasserixxi lilu nnifsu fil-partit bl-amministrazzjoni tal-partit tidher fi kliem tiġi ġabla ras. L-istess sorsi qalu li Schiavone għamel id-Dar Ċentrali tiegħu u diġà dejjaq lil kulħadd. Sitwazzjoni li fi kliem is-sorsi tagħna dejqet lill-impjegati li bħal Bonello ma felaħx aktar u riżenja mill-kariga xarejn biss wara l-ħatra.